Il-Caritas kienet qisha t-tieni dar tiegħi. Dan qalitu Marjoza Camilleri, mara li b'suċċess erbet il-vizzju tagħha ta' droga u xorb permezz tal-għajnuna li toffri l-Caritas. F'intervista emozjonanti Marjoza spjegat kif għaliha il-vizzju ta' droga beda wara traġedja fil-familja meta kien mitħuha. Ta' 20 years miet. Il-bibi tajnija kien. Missejt l-ewwel darba mal-kok ġimma wara li miet. Sostniet li wara dan, hija għamlet 20 sena minn ħajjeta maħkuma mill-vizzju tax-xorb u l-kokaina, dan kollu sabiex tinsa l-problemi personali li kellha, iżda meta l-effett ta' droga kien jitlaq, kienet tispiċċa tħossar. Titlef kull dinjità f'ħajtek. U bija, ifhem, ma tgħinx il-problemi li jkollok, anzi żidhom. Għal Marjoza mingħajr il-ħidma bla qis tal-Caritas, ħajjita mhix kif inhi llum il-ġurnata. Illum il-ġurnata jiena grata ħafna li l-Caritas. Speċjalment il-lejjon. Ħaħsiebi ma telaqni qatt. Illum Marjoza tgħix ħajjita l-bogħod minn kull tip ta' sustanza u bekk tista' tgawdi ħajjita u r-relazzjoni tagħha ma' bintha. Qed inħossni li rġajt twilit mill-ġdid. Marjoza hija waħda minn bosta li rċevew l-għajnuna tal-Caritas. L-organizzazzjoni li ssibt bejn nofsinhar u nofs il-lejl se tkun qed titlob l-għajnuna permezz ta' xandira maratona ta' ġbir ta' fondi.